Mill-ewwel ta' Jannar 2026 daħlet fis-seħħ żieda fis-sussidju tal-iskema Home Helper of Your Choice, skema li tgħin lill-anzjani jgħixu b'mod indipendenti u b'dinjità f'darhom. Minn din is-sena rata ta' sussidju għal kull sija ta' servizz approvant żiedet minn 9 euro għal 10 euro is-sija. Permezz ta' żieda f'din l-iskema l-infiq totali tal-Gvern se jkun ta' madwar 200,000 euro fis-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti Dr. Renzo De Gabriele spjega li bħalissa huma madwar 660 anzjan f'aktar minn 425 residenza fil-komunità li qed jibbenefikaw minn din l-iskema. L-iskema Home Helper of Your Choice tippermetti lil anzjani li jażlu helper tal-għażla tagħhom li jgħinhom f'xogħol domestiku ħafif u qadi ieħor. Dan finwaqt li jirċievu sussidju finanzjarju għal kull sija approvata għal dan is-servizz. Il-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità, Dr. Steve Jones, qal li żieda tirrifletti l-impenn tal-Aġenzija li tkompli s-saħħa servizzi li joffru għażla u flessibilità lill-anzjani. Servizz huwa servizz kif li sem juri fil-fatt Helper of Your Choice li l-anzjani kollu l-fakultà li jsib helper, il-helper tgħinu in the day-to-day chores tad-dar u jkun jista' jibqgħix fid-dar tiegħu fil-kumdità tal-komunità li jkun qed jgħix fiha. Spjega li meta jażlu l-helper tal-għażla tagħhom iċ-ċentru servizz anzjani jkun jista' jassistihom biex jimlew applikazzjoni u jkun jistgħu jieħdu s-sussidju. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Dr. Melkin Pola Ġużgalja spjega li b'din iż-żieda aktar anzjani qed jiġu inċentivati biex jagħmlu l-għażliet tagħhom huma. Fil-fatt din id-differenza ta' euro kull sija inti qiegħed tagħti l-possibilità li dak li jkun li jażel il-helper li jkun iridu. U fl-istess waqt l-ammont ta' ħinijiet li jkun jista' jkollu aktar minn li l-helpers l-oħrajn li jkun qegħdin jipprovdu b'servizzi oħrajn tal-Gvern. Tem li bekk l-anzjani jkollhom aktar flus fil-but.